Ġiet fit-tmiema l-ewwel parti tal-proġett tal-restawr tal-Mużew Marittimu Malti fil-Birgu. L-ewwel fażi tax-xogħlijiet b'investiment sħiħ ta' €2 miljun rat il-reġenerazzjoni tal-akbar partijiet li kellhom bżonn attenzjoni primarja u twaqqif ta' taqsima ta' diġitizzazzjoni fih dan Heritage Malta. Il-proġett ukoll finanzjat minn fondi Norveġiżi. It-tieni fażi tal-proġett li tinkludi r-restawr, l-modernizzar u d-disinn tal-bqija tal-ispazji fil-mużew fosthom l-esibizzjoni permanenti u l-interpretazzjonijiet bħalissa mixja ġmiela wkoll. Meta jintemm kompletament il-proġett, il-Mużew Marittimu se jkun ġewwa oħra fil-katina ta' suċċessi ta' Heritage Malta, anke wara l-inaugurazzjoni tax-xogħlijiet fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt. Il-Mużew Marittimu se jgarantixxi esperjenza li ddur mal-ħtiġijiet tal-viżitaturi permezz ta' interpretazzjonijiet effettiva, l-aktar teknoloġija moderna u twettiq tal-aħħar xejriet fil-qasam tal-mużeoloġija. Fl-inaugurazzjoni ta' dan ir-restawr, il-Mużew Marittimu laqa' fih dan delegazzjoni uffiċjali mit-tim tal-EEA Norway Grants. Toril Johansen, viċi direttriċi tas-sezzjoni għal EEA Grants u l-Ewropa ċentrali fih dan il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tal-Gvern Norveġiż, saħqet li n-Norveġja hija kburija ħafna li kontribwixxiet f'dan il-proġett ta' Heritage Malta biex jitwasslu dawn il-partijiet importanti tal-wirt storiku lill-pubbliku. Saħqet kif kemm għan-Norveġja kif ukoll għal Malta, il-wirt marittimu u kostali u parti integrali mill-qafas tal-identità kulturali u ż-żewġ pajjiżi huma kommessi li ħarsu dan il-wirt u jarawh jitgawda mill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Waqt rat ħajl it-tim involut fil-Mużew Marittimu, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit, esprima s-sodisfazzjoni li l-fondi mill-EEA Norway Grants servew ukoll biex jattiraw finanzjament nazzjon li jiżguraw it-tlestija tal-proġett b'suċċess. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għal Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur, Chris Fern, għal dan mhux l-ewwel proġett li qed isir permezz ta' fondi Norveġiżi, hawn spjega li waħda mill-karatteristiċi li jiddefinixxu lil pajjiżna huwa bla dubju l-istorja u għalhekk huwa ġust li jsir restawr tal-istorja ta' pajjiżna. Huwa ġust u huwa għaqli illi fondi kemm nazzjonali kif ukoll f'dan il-każ Norveġiż u anke fondi Ewropej jintużaw ukoll biex inkomplu nżommu ħajja l-istorja tagħna, biex inkomplu nippreservaw, biex inkomplu nirrestawraw. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Jon Bonnici saħaq li l-Mużew Marittimu u sit importanti ħafna mhux biss għall-Kottonera imma anke għall-pajjiż kollu kemm hu u ferraħ lil Heritage Malta dan il-proġett sabiħ. ċelebraw il-tlestija tal-ewwel fażi tal-proġett tal-Mużew Marittimu. Għadna kif lestejna il-proġett tal-Palazz tal-Gran Mastru llum qegħdin niċċelebraw din il-ġurnata flimkien. Pajjiżna u l-baħar huma konnessi flimkien, l-istorja ta' pajjiżna hija l-istorja marittima ta' pajjiżna wkoll. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa Ċivelli enfasizzat ir-rabta ta' dan is-sit mal-komunitajiet tal-Kottonera fejn diversi Maltin u anke turisti jżuru dan il-mużew. Ir-restawr ta' postijiet storiċi mużewijiet bħalma huwa l-Mużew Marittimu jkompli iżid u jagħti valur addizzjonali lill-komunitajiet tagħna. Sa dan it-tant brabta mat-tlestija tar-restawr li sar, tnediet wirja ġdida dwar ir-rabta kbira ta' pajjiżna mal-baħar. Mid-9 ta' frar il-Mużew Marittimu se jkun miftuħ kuljum minn barra nhar ta' tlieta bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' nofsinhar matul frar u mill-10 ta' filgħodu sa 6 ta' filgħaxija bejn Marzu u Diċembru. Il-mużew huwa aċċessibbli wkoll għal persuni li jużaw siġġu tar-roti.